Il-logħob u l-kliem għandu bosta suriet, fosthom dik ta' board games u tal-logħob bil-karti. L-edukatur Karl Scicluna iddiskuta l-gost u l-importanza ta' dan il-logħob, b'referenza partikolari għal aq tagħha. Aq tagħha hija logħba oħra bil-Malti li saret bis-sem tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. L-isem aq tagħha għandu logħba daqsxejn bil-kliem għaliex għandu żewġ tifsiriet li appellaw għal din il-logħba. Waħda minnhom għaliex il-plejers iridu jaqtaw kemm jista' jkun kliem li jkun hemm fuq il-cards. U is-sens ieħor ta' aq tagħha huwa ta' meta inti tgħid lil xi ħadd biex jiskot, tgħidlu aq tagħha. Jiġifieri hawnhekk il-plejers iridu jqogħdu attenti illi meta jiddeskrivu, meta jippruvaw iħajru lil dak li jkun biex jaqta' kelma, ma jużawx ċertu kliem li jkun hemm fil-cards stess. Din il-logħba hija magħmula biss minn cards. Jiġifieri għandek 500 kelma, għandek vokabularju differenti ta' 500 kelma li huma meħudin mill-oqsma kollha tal-ħajja. Jiġifieri jistgħu jkunu oġġetti, jistgħu jkunu annimali, ħlejja oħra, pjanti, siġar u anke għodot, affarijiet issib ġo xi garaxx, affarijiet li inti ssib fuq il-mejda, fil-kċina, fejn il-baħar. Allura għandek għażla wiesa' ta' vokabularju li wieħed isib dawn il-cards. Din il-logħba ssaħħaħ il-ħila tal-komunikazzjoni speċjalment bil-lingwa Maltija, għaliex ovvjament il-kliem huwa bil-Malti u huwa importanti wkoll illi d-deskrizzjonijiet li jsiru ikunu bil-lingwa Maltija. Issaħħaħ il-ħila tal-assoċjazzjoni tajjeb għaliex wieħed irid jassoċja dak l-oġġett partikolari li hemm fuq il-card ma' affarijiet oħra li huma simili jew inkella li għandhom x'jaqsmu miegħu, jew li jkun hemm xi qawl jew inkella xi espressjoni relatata ma' dik il-kelma biex bekk ikun jista' jgħidhom. Element edukattiv ieħor huwa it-tagħlim ta' vokabularju ġdid għaliex għalkemm hemm kliem li jista' jkun forsi sempliċi u wieħed ikun familjari miegħu, ikun hemm anke kliem ieħor, pereżempju forsi xi għodda partikolari illi it-tfal jew min ikun qiegħed jilgħab il-logħba ma jkunux familjari miegħu u allura jkunu qegħdin jitgħallmuh permezz ta' din il-logħba. Din hija logħba illi l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu tqassam b'xejn madwar l-iskejjel ta' Malta u Għawdex kollha u li kellha rispons pożittiv ħafna mill-għalliema u anke mit-tfal illi kellhom iċ-ċans jilagħbuha. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.